Jidher il-proċess biex il-Knisja Maltija tilqa' fih dana djakni permanenti bħalissa jinsab wieqaf għal kollox. Dan proċess li kellu jwassal biex irġiel lajċi anke miż-żewġin setgħu jkunu ta' servizz fil-Knisja f'livellu b'responsabiltajiet ta' djakni bħal voti ta' sagramenti ta' żwieġ, mamudija u funerali fost xogħol ieħor. Djakni li ġeneralment nassoċjawhom ma' dawk li jkunu fi triqithom biex isiru qassisin. Fl-2012 l-isqof emeritu Pawlu Cremona, dak iż-żmien arċisqof, ħabbar li kien se jinbeda l-proċess ta' twaqqif ta' djakonat permanenti f'pajjiżna għal persuni lajċi. Xi ħaġa li fl-10 ta' Ottubru 2014 kien tennija u saħaq li kienet se tidħol f'pajjiżna, biss ftit jiem wara ħabbar ir-reżenja tiegħu minn arċisqof. Illum il-ġurnata mkejjem fil-Knisja qalulna li ma jinsabux sorpriżi li dan il-proċess u allura kif l-arċisqof preżenti Charles Scicluna kien xettiku dwar dan qabel sar arċisqof. Ftit ta' snin ilu kien infakkar kif iktar minn 50 sen ilu il-Konċilju Vatikan II kien araf li l-Ministeru ta' Djakonat Permanenti għandu jerġejna tas-saħħa u l-qawwa biex il-komunitajiet igawdu minnu u l-Knisja tkun iżjed viċin tan-nies. Xi ħaġa li diversi nies fil-Knisja raw bħala pass tajjeb il-qudiem biex il-Knisja tkun iktar qrib tal-komunità nisranija. Pass li għal uħud sentejn ilu diġà kien tard biex tiddaħħal f'pajjiżna, għalkemm issa jidher li se jkollu jibqa' jistenna.